Se nsaħħu s-servizz bejn Malta u Sqallija. Se nżidu destinazzjoni oħra f'din il-gżira. Se jkollna servizz ġdid lejn Komiso darbtejn fil-ġimgħa. Dan kollu bi strateġija għal tiġdid u tkabbir fl-Air Malta. Hekk kien wieħed b'tant pompa l-Ministru Konrad Mizzi ftit ta' xhur ilu meta ħabbar servizz ġdid lejn dan l-ajruport f'Ragusa. Illum, dikjarazzjoni tal-falliment tal-istrateġija li ħareġ biha Mizzi, hekk kif dan l-istess servizz, ġie sospiż definittivament b'seħħ immedjat. Jidher ċar li l-Golden Boy ta' Muscat mhux qed jirnexxielu jagħmel l-ebda avvanz f'dik li hija s-sitwazzjoni fil-linja nazzjonali tal-ajru. Dan hekk kif kollox jindika li ma sarux studji serji ta' niċeċ li jeżistu f'dan is-suq u li minnhom tista' tibbenefika l-Air Malta. Fid-dawl tal-isfidi li kienet qed tiffaċċja l-linja nazzjonali, Gvern Nazzjonalista kien wasal fl-aħħar ta' eżerċizzju ta' ristrutturazzjoni. Iżda wara l-elezzjoni tal-2013, dan l-eżerċizzju twarrab u l-Air Malta rat influss qawwi ta' ħaddiema ġodda.